F'dibattitu mad-deputat mexxej Laburista Tony Abela waqt il-programm Bondi Plus il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil għal iktar minn darba ma kienx jaf jgħid meta se jkolless il-proġett tal-pipeline tal-gas u kemm ser jiġi jiswa. Kemm se tiġi tiswa il-pipeline tal-gas, meta, kif u kemm? Qalu, Simon kemm? Din il-ġimgħa lu il-Partit Laburista għamel il-proposta biex inaqqas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Simon Busuttil li prova jwieġeb daw il-mistoqsijiet bil-ispiċċej kwota rapport ta' DNV Kema li konferma li l-proposta tal-Partit Laburista għar-roħs fil-kontijiet tista' sseħħ. Il-pipeline tal-gas. Korreġejtru. Kemm ġej jiswa? Il-pipeline kemm ħajġi jiswa u jekk nistgħux inġibu fondi tal-Unjoni Ewropea. Ir-risposta għal din il-mistoqsija tawulna il-konsulent imħallas mill-Partit Laburista stess. Meta fi skeda li ħareġ huwa stess qal illi bil-gas pipeline il-prezzijiet tal-ġenerazzjoni tal-elettriku ikunu irħas. Laqqas taf ta' tispjegazzjoni kemm se jiġi jiswa pipeline tal-gas. Għal kontrarju tul programm sieħ l-unika proposta li Busuttil semma kienu dawk tal-Partit Laburista. Illum nippretendi li apparti li ħassaqsi lili, ħassaqsi wkoll fuq id-dettalji ta' kif meta u kemm il-Simon dwar il-proposta li għamel il-Partit Nazzjonalista. Għax daqqa waħda, il-Partit Nazzjonalista ntebaħ meta ftit tal-jemilu, Partit Nazzjonalista ntebaħ li tista' traħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Però tittili dil-garanzija li l-lum Simon se taqsihomlu wkoll dawn l-affarijiet. Mhux li biss. Jien ħanati garanzija. Mela, mhux inti il-preżentatur. Id-deputat mexxej Laburista Tony Abela spjega li għall-kontrarju tal-Partit Nazzjonalista ħafna nies fehmu l-proposta tal-Partit Laburista għal traħħis fil-kontijiet tad-dawlu ilma. Meta kellna l-bira presentation Intercontinental, kien hemm ħafna nies li huma tal-business. Meta minn il-presentation kollha fehmu li hija kredibbli wieħed minnhom pereżempju huwa l-eks Ministru Michael Falzon. Tony Abela fakkar dak il qal l-Awditur Ġenerali fuq il-BWSC. Pereżempju l-mod kif ngħatat il-BWSC jekk inti qrajt ir-rapport tal-Awditur Ġenerali inti tiftakru kar. Dan għamel elenka ma nafx kemm il-lista biex jgħid li kien hemm bażwira u gerfiġa u tafiġa kbira. F'issa sin iggarantixxa li bil-proposta tal-Partit Laburista l-impjiegi tal-ħaddiema tal-Ene Malta se jkunu salvagwardjati. Aħna bħala Partit Laburista meta nagħmlu proġett qatt ma nagħmlu proġett bil-ħsieb li narmu l-ħaddiema. Aħna maħniex il-Partit Nazzjonalista bħalma ġara fil-Go jew bħalma ġara fis-Malta. Tony Abela temm jgħid li filwaqt li mal-Partit Laburista taf fejn qiegħed dwar il-kontijiet u mal-Partit Nazzjonalista ma tafx fejn qiegħed. Mal-Partit Laburista taf minn ġimgħat fil-kampanja taf li unit ta' daw se jorħos ma Simon ma tafx. Simon għandu l-programma wedit simili għal dawk it-tfassil li għamel tal-manifest elettorali tas-sena 2008. Simili għal dawk. Tony Abela u li twettqu mill-Gvern Nazzjonalista.